Fl-ewwel rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-istat tas-saltna ta' dritt fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea dwar Malta, il-Kummissjoni Ewropea tikkummenta b'mod pożittiv ħafna. Ir-rapport tal-esperti tal-Kummissjoni Ewropea jinnota n-numru ta' riformi li saru mill-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela. Fost oħrajn ir-rapport isemmi n-numru ta' riformi sinifikanti fis-sistema ġudizzjarja f'pajjiżna. Jintqal kif dawn ir-riformi ġew approvati fil-Parlament, partikolarment dawk ir-riformi li għandhom x'jaqsmu mal-ħatrit tal-ġudikanti u l-fatt li l-Prim Ministru naqqas ħafna mill-poteri tiegħu f'dan ir-rigward. F'dan il-kuntest il-Kummissjoni Ewropea tajt bi kliem ċar li hemm liġijiet li mistennija jgħaddu mill-Parlament li se jkomplu jnaqsu l-poter tal-Prim Ministru fuq ħatrit ta' kummissjonijiet indipendenti. Ir-rapport dwar is-sitwazzjoni tas-saltna ta' dritt f'Malta isemmi qatt ta' riformi oħra li prattikament kollha kienu ntlaqgħu mill-Kummissjoni Venezja, fosthom il-fatt li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali infata minn dak tal-Avukat tal-Istat. Jissemma wkoll il-ħolqien ta' kummissjoni permanenti kontra l-korruzzjoni u anke l-ħatrit ġodda permezz ta' sejħiet pubbliċi tal-Kummissarju tal-Pulizija u tal-Avukat Ġenerali. Intqal kif il-Parlament Malti approva riformi dwar il-ħatra tal-President tar-Repubblika li issa se jibda jinħatar bil-vot taż-żewġ terzi u l-fatt li ġie msaħħaħ l-Uffiċċju tal-Ombudsman. Ir-rapport magħmul minn esperti barranin magħrufa li ma jħarsu lejn wiċċ ħadd isemmi lil Malta bħala wieħed mill-pajjiżi li kkoopera f'investigazzjonijiet u prosekuzzjonijiet u saħansitra pajjiżna kellu sehem f'miżuri kontra l-korruzzjoni. Il-Kummissjoni Ewropea rremarkat ukoll li l-Gvern qed jinnota li għad fadal xogħol xi jsir. Dwar dan il-Kummissjoni Ewropea tilqa' l-impenn tal-Gvern. Brabta mal-pubblikazzjoni ta' dan ir-rapport, il-Gvern Malti laqa' dan l-aħħar żvilupp bħala ċertifikat ieħor pożittiv għal riformi storiċi li wetqet din l-amministrazzjoni taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela. Il-Gvern fakkar fl-ittra li kienet bagħtet il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen hija kienet faħret ir-riformi li wettaq pajjiżna biex tissaħħaħ is-saltna ta' dritt. F'kummenti ma' dan l-istazzjon, il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis semma dialogu strutturat li jeżisti mal-partijiet involuti. Aħna qed inżommu ingaġġ totali mal-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Jurova, mal-Kummissar responsabbli mill-Ġustizzja Reinders biex nibqgħu inkomplu da xogħol. Ġifieri dan huwa inkoraġġanti qed jistabilina bħala pajjiż bħala best practice fl-Istati membri, però rridu nibqgħu naħdmu għas-saltna tad dritt u għall-buon governanza.